Il-ħaddiema ta' tliet sptarijiet m'għandhomx jibqgħu jkunu kkunsidrati bħala ħaddiema ta' tieni klassi. Dikjarazzjoni ċara mill-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel f'konferenza tal-aħbarijiet illi saret it-tnejn filgħodu quddiem l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. L-MUMN għamlet diversi tentattivi biex tipprovdi l-istess meal allowance moti lil ħaddiema tal-kura tas-saħħa f'Malta lil ħaddiema tal-kura tas-saħħa li jaħdmu fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex f'St. Luke's u fl-Isptar Keren Grek. Il-President tal-MUMN Paul Patch qal li l-Union ippruvat torganizza laqgħa biex ikunu finalizzati dawn ir-rati il-ġodda għal meal allowance sabiex il-ħaddiema tas-saħħa tal-Gvern ikunu ittrattati ugwali. Għalkemm id-Diviżjoni tas-Saħħa kif ukoll Stewart Healthcare m'għandhom ebda oġġezzjoni li l-impjegati ta' tliet sptarijiet jirċievu dan l-allowance, l-MUMN u l-membri tagħha għadhom ma jafux meta se jibda jingħata dan l-allowance. Paul Patch qal li sfortunatament bi Stewart Healthcare pajjiżna mara ebda investiment fil-qasam tas-saħħa. Saħaq li jekk sanar l-erba' ma jintlaħaqx ftehim se jkunu qed jittieħdu azzjonijiet industrijali mill-MUMN. L-appell tal-MUMN huwa biex jintlaħaq ftehim immedjatament għaliex fin-nofs hemm is-saħħa tal-poplu Malti u għawċi kollu.